Mal-1800 tifel u tifla b'diżabilità qegħdin nigawdu minn ta' testijiet mediċi li qegħdin isirulhom taħt saqaf wieħed fil-kumpless sportiv tal-Imsida. Dan bħala parti mill-inizjattiva Healthy Community Screening, idea li nibtet u bdiet tiġi implementata 6 snin ilu mill-Kumitat Malti għall-Olimpjadi Speċjali. Is-servizzi qegħdin jingħataw mid-dipartimenti tad-dentistrija, il-podoloġija u l-fiżjoterapija. 3 oqsma li t-tfal ikollhom problemi bihom iżda ma jkunux jistgħu jesprimuhom minħabba problemi ta' komunikazzjoni li ġar magħha d-diżabilità. One News tkellem mal-podologista Omar Xkembri li qed joffri s-servizzi tiegħu u li stqar li dawn l-attivitajiet huma importanti ħafna għax qegħdin jagħtu leħen li tfal li ma jistgħux jesprimu il-weġgħat tagħhom. Importanti ħafna. Ikonna nies hawnhekk partiċipanti li ġew dawn intellectual disabilities mhux qed jitkellmu għalihom biss, qed insibulhom diffikultajiet li huma jistgħux jitkellmu qed nitkellmu aħna għalihom. Hija awareness importanti ħafna u partiċipazzjoni bħal din naħseb li għandha aħna bħala grupp nibdew nagħmlu aktar ta' spiss kull sena biex jekk hemm xi ħadd li mhux qed nilħquh insibu hawnhekk. Ġozetta Ksisa, Omrajena Ksisa, atleta tal-Olimpjadi Speċjali, stqarret ma' News li din l-opportunità hija esperjenza pożittiva li permezz tagħha bina jista' jintegra mat-tobba u ma jibqax jibża minn xi żjara għand it-tabib. Pożittivi ħafna, anke t-tifel ħagost jintegra magħhom u hekk u anke meta jmorru ma jkollhom bżonn xi ħaġa ta' saħħa, issa jafu x'ħajamlilhom jew ma jqogħdux jibżaw u hekk u vera jiena pożittiva ħafna din ħaġa. Dawn it-tfal qed jingħataw ktejjeb li fih se jkollhom dokumentat dak kollu li analizzaw it-tobba tul dan il-proċess ta' monitoraġġ. Dan il-ktejjeb se jservi ta' dokument li jistgħu jġorru magħhom bħala l-istorja medika tagħhom meta jżuru t-tobba privati tagħhom stess. Is-Sinjura Michelle Muscat żaret il-kumpless fejn esprimiet il-gratitudni tagħha għal dak li qed jagħmlu l-professjonisti ma' dawn it-tfal. Bħala l-President tal-Malta Special Olympics Committee, is-Sinjura Muscat stqarret li din l-inizjattiva iħolqa f'katina ta' inizjattivi li jservu tal-eħen u ta' għajnuna għal dawn it-tfal.